Nisa, xogħol u ekonomija kienu temi ewlenin f'workshop organizzat minn nisa laburisti bħala parti mill-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Il-President tan-Nisa Laburisti Claudette Bella Baldacchino spjegat li matul l-aħħar 3 snin dan il-Gvern ħadem biex in-nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol bżieda ta' 12,000 mara li bdew jaħdmu matul dawn l-aħħar 3 snin. Il-numru ta' nisa fis-suq tax-xogħol qed ikompli jikber, dan żgur qed isir għaliex il-Gvern qed idaħħal bosta miżuri fosthom child care facilities, fosthom ukoll miżuri oħrajn li huma biex ngħidu hekk tajbin għall-familja. Tul il-workshop irriżulta wkoll li tfadal iżjed ħidma x'issir l-aktar fost dawk in-nisa li diġà qegħdin fid-dinja tax-xogħol. Ukoll fatti reali ta' nisa illi qegħdin fid-dinja tax-xogħol u diffikultajiet li jsibu magħhom fost l-oħrajn il-prekarjat pereżempju, u rridu naraw illi fi żmien li ġej mhux biex inkomplu intejbu il-qasam tal-impjiegi, iżda wkoll naraw li jinħoloq bilanċ bejn xogħol u familja. Intant indirizza wkoll din il-laqgħa l-Ministru Chris Cardona u qal li dan il-pajjiż għandu jassigura li jisfrutta l-potenzjal massimu tan-nisa fosthom l-intrapriżi. Il-Ministru Cardona stqar li l-Gvern ma setax jilħaq il-livelli ta' tkabbir ekonomiku li laħaq li kieku ma tieħdux diversi miżuri fosthom l-ugwaljanza, iċ-child care u l-breakfast club.